Għadna mingħajr risposta. Għadna fil-għama kellna tama illi għad-domandi tagħna kien se jkollna tweġiba iżda l-inkjesta maġisterjali ngħalqet u sal-lum 4 xhur wara traċedja li laqtitna. Għadna ma nafux x'seħħ eżatt. Dan kien u għadu l-appell tal-qraba ħbieb u partikolarment tal-mara ta' tabib Mario Rizzonawdi li fl-ewwel ta' April li għadda tilef ħajtu traġikament f'ċirkustanzi sal-lum misterjużi waqt li kien qiegħed jingħata kura medika fl-Isptar Mater Dei. Permezz ta' post fuq Facebook Martu Doriet insistiet li huma għadhom ma jafux l-eżitu tal-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek għaliex minkejja talba tal-Avukat tal-Familja, l-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg ma kkomunikat bl-ebda mod mal-qraba tat-tabib Rizzonawdi bilan li jkunu jafu l-konklużjonijiet tagħha. Doriet Rizzonawdi insistiet li huma għandhom dritt ikunu jafu biex mit Mario Rizzonawdi bid-domanda tibqa' waħda għalfejn iridu jżommu l-kawża tal-mewt tiegħu misteru. Isaħqet li l-qraba u l-ħbieb ta' tabib Rizzonawdi jinsabu fil-limbu ma jafux kif tilef ħajtu meta suppost kien taħt għajnejn il-professjonisti. Dan fil-waqt li appellat lill-ogħla istituzzjonijiet sabiex jagħtu widen sabiex iwieġbu diversi domandi tagħhom sabiex finalment issir ġustizzja vera ma' Mario Rizzonawdi. L-istorja kollha tmur lura għall-għodwa tas-Sibt 25 ta' Marzu meta Martu sabitu mixħut id-dar Fadira Dem wara li allegatament waqa' minn fuq sellum fil-garaxx ta' residenza tagħhom. Minn hemm huwa ttieħed permezz ta' ambulanza fejn kien ġie ċertifikat li kien ġarrab xi ġrieħi f'rasu. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw il-waqt li kien qiegħed jingħata kura fin-Neurosurgical Ward ġie ordnat sabiex ikollu attenzjoni one-on-one għal 24 siegħa minħabba komplikazzjonijiet li seta' jiżviluppa. Iżda wara 5 ijiem kien ġie rilaxxat mill-isptar. Madankollu tabib Rizzonawdi kellu jiddaħħal lura l-isptar jum biss wara fejn din id-darba jidher illi hu ma teħiġ fis-sala li kien fiha qabel iżda f'sala oħra bil-qraba tiegħu ma jafux jekk kellux l-attenzjoni meħtieġa kif ordnata mit-tobba. Tantu hekk illi satejn biss wara li sellmulu u marru d-dar kelliema mill-Isptar Mater Dei ċemplulhom biex imorru lura b'urġenza. Hemm bdew joħorġu indikazzjonijiet li t-tabib Mario Rizzonawdi allegatament waqa' minn fuq is-sodda tal-isptar u li allegatament l-istaff preżenti damu mandunaw b'dak li seħħ. Minkejja kull tentattiv, it-tobba preżenti, sfortunatament, ma setawx isalvawlu ħajtu u Rizzonawdi tilef ħajtu wara illi qalbu ma felħitx aktar għall-interventi li kienu qed isirulu. Wara din it-traċedja wara aktar minn 4 xhur ta' misteri u domandi, il-qraba ta' tabib Mario Rizzonawdi għadhom ma jafux x'wassal biex hu waqa' minn fuq is-sodda u aktar minn hekk ma jafux min kien responsabbli għal dan kollu. Għar minn hekk ma jistgħux jifhmu għaliex l-Avukat Ġenerali Donna Matriċ li huma jkunu jafu l-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali mingħajr tweġibiet għajr is-silenzju. Il-familja qed insisti li għandhom bżonn risposti ċari sabiex verament issir ġustizzja mat-tabib Mario Rizzonawdi illi sal-lum iċ-ċirkostanzi tal-mewt tiegħu għadhom misterjużi.